Naqraw mill-Littra l-Ebrej, kapitlu 2, vers 5 sa 9. Il-pass illi jmiss. Għax mhux lill-anġli suġġetta d-dinja li ġejja li dwarha qed nitkellmu. Imma xi ħadd tattesta x'imkien billi qal x'inhu l-bniedem illi tiftakar fih, jew bin il-bniedem illi tinsab ikkonċernat dwaru. Għamiltu xi ftit aktar baxx mill-anġli. Inkurnajtu bi glorja u b'unur. Kollox is-sottomettejt taħt saqajh. Għax fil-li sottometta għalih il-ħwejġ kollha, xejn ma ħalla insubordinat għalih. Frattant għalissa għadna maħniex naraw il-ħwejġ kollha suġġetti għalih. Imma naraw lil Ġesu li kien magħmul għal xi ħin aktar baxx mill-anġli, inkurnat bi glorja u b'unur minħabba s-sofferenza tal-mewt, ħalli bil-grazzja talla iduq mill-mewt għal kulħadd. Teħblawa, nkellimkom illum fuq il-bniedem u d-destin tiegħu. D-destin glorjuż tiegħu. Nikkonċentraw fuq il-tema li għandna preżentata qudiemna għax l-awtur tagħna jgħidilna mhux lill-anġli is-suġġett tad-dinja li ġejja li dwar qed nitkellmu. Għaliex aktar kmieni semma diġà is-salvazzjoni hekk kbira provduta lilna minn dak li jagħmel purifikazzjoni għal dnubietna darba għal dejjem Ġesu Kristu illi jsejjaħlu u jgħidha b'mod dirett li huwa Alla nnifsu, Alla li jħobb ir-rettitudni, jobgħod il-ħażen, l-xettru ta' saltnat huwa xettru ta' ġustizzja. L-istess Alla li kontri ħtejna kien hu nnifsu illi żarna sabiex jagħtina din is-salvazzjoni hekk kbira. L-awtur ukoll joħsib u jgħidilna illi ma nistgħux naffordjaw illi nittraskurawha. Issa li l-bxara dwarha waslet widnejna, rridu nirreaġixxu, rridu nirrispondu. U l-għaġeb għall-awtur huwa li mhux lill-anġli Alla jgħin. Din hija xi ħaġa li aħna probabbilment nimmissjawha. L-anġli li dimbu Alla ma jgħinhomx. Bat ta' ġustizzja ħallihom fil-kundanna tagħhom, dak li lumna fuqhom bħala demonji m'għandhom ebda tama. L-awtur huwa maraviljat kif Alla huwa konċernat bina l-bnedmin. Fl-aħħar mill-aħħar aħna bħala ordni ta' ħolqien, bħala kwalità ta' ħolqien aħna aktar baxxi mill-anġli. Bħalma kelb u aktar baxx minna l-bnedmin. Dik huwa l-paragun. Allura din nitkellmu dwar id-dinja li ġejja jgħid. Qed jaqlalna l-ħarsa tagħna mill-din l-eżistenza ħafna drabi monotona li jħossuha li marbutin mal-art u l-istess xogħol u l-istess orarju u l-istess affarijiet jum wara jum, ġimgħa wara ġimgħa. Però ħalla qed jagħtina tama u qed jgħidilna d-dinja li ġejja, mhux id-dinja tissa hija reali imma qed tispiċċa. Għalli għatina tama dwar id-dinja li ġejja, iż-żmien tissa, iż-żmien li ġej. Il-ħajja bioloġika tagħna bħalissa, però hemm ukoll il-ħajja eterna għal dawk li jafdaw fi Kristu. U allura il-destin tal-bniedem huwa wieħed glorjuż għal dawk illi iva jarfu il-ħidma divina favur tagħna il-bnedmin. Il-bniedem maħluq minn Alla oġbu li avolja l-bniedem intilef, avolja l-bniedem ta' daru lil Alla u rrid ikun is-sultant jew innifsu apparti minn Alla xorta waħda. Bi-grazzja mhux għax ħaqna jirrestawrana għalih innifsu. U dan il-pass li qrajna allura l-awtur qed jgħidilna x'ġara u x'se jiġri permezz ta' Ġesu Kristu. Però jekk ħarsu madwarna u forsi anke nirriflettu ftit fuq nafusna, naraw disparità enormi u differenza enormi bejn il-kosmos u l-bniedem. Il-kosmos aħna ninsabu biex ngħidu hekk maqbuda qegħdin niġru fl-ispazju fuq biċċa ramla żgħira, id-dinja tagħna kemm hija kbira ħafna.
Kedda biex tmur l-Awstralja pereżempju u bl-ajruplan naħseb wara. Imma d-dinja tagħna hija qisha ramla għaliex jeżistu xmux jew stilel kwiekeb illi huma miljuni ta' drabi ikbar mid-dinja ta' affarijiet inkredibbli. U kemm hemm minn dawn il-kwiekeb hemm miljuni kontra miljuni kontra univers ħanidu hekk kważi infinit. Kważi infinit, ma jispiċċa qatt. L-isfida tal-astronomi dawn in-nies li jistudjaw u jitrumbjaw fis-smawiet għadhom maqqas jafu fejn jispiċċa l-univers minkejja il-tentattivi kollha tagħhom. Univers kważi infinit, imbagħad iċ-ċkunija tagħna il-bnedmin, medja ta' 6 piedi kollha kemm aħna, medja 6 piedi, imbagħad id-ġufija tagħna li anke biċċa ramla żgħira fil-pipe tal-awrina kapaċi ta' irdek vera? Ara xejn il-bnieq li nafu li aħna speċjali. Imma mill-banda l-oħra nafu kemm aħna xejn. Id-ġufija tagħna, tonfinna u naw. Iċ-ċkunija kważi redikola tagħna il-bnedmin. U frattant Alla jimpurtaħ minna. Alla li qiegħed iriġi u jimmaniġġja univers tant vast jimpurtaħ minna. Għamil dal-ħsieb jiena għalija ma nistax nikkontenih fil-biċċa piżella ta' moħħ illi għandi. Frattant kapaċi naħseb biżżejjed biex ngħid x'meravilja ta' Alla u illi jimpurtaħ minna, illi flok ma ħallina fil-kundanna ta' dnub. Le, Alla ħa azzjoni. U l-awtur, illi huwa ovvjament mitla sew tal-Bibja tiegħu, it-Testament il-Qadim, jikkwota minn Salm 8 rajnieh mill-niex, illi huwa kompletament kummentarju fuq il-bniedem. David, illi tafu bħali kien minn tfulitu raj tan-naġ, il-merħla ta' missieru Ġessi kien inkarigat minna li joħsieba, joħroġa tira, jaġi daħħala, min jaf kemm il-darba qagħad anke bil-lejl u s-sema s-swiet, imbagħad joħorġu dawk il-kwiekeb, min jaf kemm ħares u tpaxxa u anke wkoll saqsa. U dan is-Salm, Salm 8, huwa proprjament kummentarju ta' David, il-ħsibijiet tiegħu meta li Alla qallu x'inhu l-bniedem li inti tiftakar fih. Il-fatt li inti għamilt ix-xemx u l-qamar u l-kwiekeb li huma enormi. X'inhu l-bniedem biex tiftakar fih? U naħseb jiena jekk maħniex eċċitati b'din it-tip ta' mistoqsija, naħseb jiena hemm xi ħaġa li qiegħda tiżgarra fina. Għaliex il-fatt li Alla jimpurtaħ mill-bniedem turi l-għonet il-glorja tiegħu. Turi l-glorja tiegħu. Turi kemm aħna ta' bilħaq nies dawk li jduqu mis-salvazzjoni ta' Kristu ma' nies ta' bilħaq imbierka. Il-Salm numru 8 infatti jikkonċerna huwa jisu kummentarju fuq ħsieb li hemm fl-ewwel paġna tal-Bibja. Meta Alla ħalaq il-smewt u l-art f'temp ta' 6 ijiem imbagħad ħalaq il-bniedem ukoll. F'kapitlu 1 vers 28 naqraw li Alla berikhom lill-Adam u l-Eva u qalilhom Alla nislu oktru u mlew l-art u waħkmuha. Alla tom il-kmand, tom mandat. Illi l-bniedem għallu aħkem gverna fuq l-art. Saltnu fuq il-ħut tal-baħar, fuq it-tjur tal-ajru, fuq il-ħlejja kollha li jitħarku fuq l-art. Ġifieri Alla taħ inkarigu lill-bniedem li jkun ħakkiem prattikament fuq il-ħolqien tiegħu. Allura Salm 8 huwa għanja huwa poeżija lirika dwar is-sebħ u l-glorja li Alla ta' lill-bniedem oriġinarjament. Kif ħalqu Alla żejnu bi glorja lill-bniedem. Alla taħ
ċertu dinjità illi jkun ħakkiem fuq l-univers tiegħu. Fir-realtà però, illum il-ġurnata l-bniedem hekk qed jagħmel qiegħed jaħkem fuq id-dinja. Jew id-dinja forsi qiegħda ribelluża kontra tiegħu. Il-fatti tas-sitwazzjoni konna ħarsu madwarna, nasib jiena taqblu miegħi naraw storja totalment differenti ġifiera. Maħniex. Hija biss bil-konflitt, hija biss bil-tant sforz illi rridu rrażnu d-dinja biex id-dinja servina. Konfrontati naħseb jiena b'xenarju stran. Qisu lan jew l-iskop oriġinali tal-Alla ma ntlaħaqx. U hekk ma ntlaħaqx. Lan oriġinali illi l-bniedem jaħkem fuq id-dinja ma ntlaħaqx. Xi ħaġa marret żmerġ. Illum il-ġurnata mill-bsaten fir-roti. Il-pjan tal-Alla donnu żmanġa. Donnu hemm xi tfixkil fih. Il-bniedem maħluq fuq xbija tal-Alla, maħluq bħala l-viċi reġġent tal-Alla ġifieri li isaltan f'isem Alla fuq il-ħolqien ma twettaqx. U għalkemm il-bniedem jipprova u jipprova anke jisloħ l-eżistenza tiegħu mill-art biex troddlu l-frott u l-ħaxix tar-raba, l-art tagħmel hekk b'tant sforz. Isa trid tinkieħ lill-bniedem. U l-bniedem irid jitħabad il-ħin kollu kontra n-natura. Il-kawża fir-realtà tagħha hija li d-dinja hija maqbuda f'idejn il-ħażin, l-għadu tal-Alla x-xitan. U allura n-natura minħabba l-waqa tal-bniedem fid-dnub, il-bniedem li ħada kontra Alla, l-istess natura issa hija kontra l-bniedem. Hija kontra l-bniedem. Xi ħaġa li Pawlu jespandi fuqha fir-Romani 8 meta jgħid illi l-ħlejjaq kienu magħmulin suġġetti għal fruwa. Mhux għax iridu, imma minħabba dak li suġġetthom fit-tama għax il-ħlejjaq ukoll jinħelsu mill-jasar tat-taħsir u jaslu fil-ħelsin glorjuż ta' Wlied Alla. Għax aħna nafu li l-ħolqien kollu bħalissa qiegħed joqrob u jħosslu ġieħ tal-ħlas sa dan il-waqt. U mhux hu biss, imma aħna wkoll li għandna l-ewwel frott tal-Ispirtu, nokorbu fina nfusna. Ġifieri bħalissa il-ħolqien li Alla ħalaq id-dinja tagħna mhijiex kif ħalaq Alla. Il-pjan kien li l-bniedem jeżerċita dominju fuq l-art, li jaħkem fuq l-art. Il-fattu li mhuwiex jagħmel hekk. Mhux għall-kuntrarju. Sikkwiet huwa frustrat min-natura, il-kol kemm aħna, anke sempliċement burraxka xitam iżommok ġewwa. Vera? Sempliċi rieħ jew dax influenza tixtak fis-sodda. Irridu nikkumbattu ħin kollu. U sikwit aħna melu bejn miċ-ċirkostanzi tagħna stess. Ħajdu hekk aħna disfattisti. Meluba mill-natura minħabba t-tiġrib, ċirkondati bid-debbolizza, kollha kemm aħna dgħajfa, il-ħajja qasira, il-mart huwa mifrux, l-elementi tan-natura huma kontrina, nisimgħu regolarment dwar terremoti, tsunamis, uragani, monsuns, maltempati qliel, jew nixfa tremenda fejn l-art tgħidlek bi protesta marriċ illi jiena ngħinek tgħix. Hija realtà illi nistgħu missuha bidejna u narawha anke b'għajnejna. Il-dibatija hija komuni, s-sofferenza li kull wieħed jew waħda minnha xi ftit jew wisq jaf xi ġifieri. L-inġustizzja hija dominanti. Jekk id-dinja hija kera propjament minħabba l-inġustizzja x'kapaċi jagħmel il-bniedem kontra l-bniedem. Bil-gwerer li qatt ma joqsu il-konflitti personali, l-uġieħ tal-qalb, il-traċedji fil-familji bejn relazzjonijiet personali u fl-aħħar mill-aħħar il-mewt hija inevitabbli. U din hija r-realtà illi fejn Alla ħalaq il-bniedem biex ikun is-sultan fuq l-art. Il-bniedem huwa xkanat mal-art.
u lan tiegħu ma ntlaħamx. Hija xi ħaġa evidenti illi sptarijiet, tobba, infermieri, kumpaniji tal-mediċina u tal-insurance, pulizija, servizzi tal-funerali, dawn it-tip ta' nies ma jfallu qatt. Dejjem għandhom ix-xogħol. Vera, minħabba propjament il-sitwazzjoni antipatika illi ninsabu għaddejjin minnha. U allura bħal David is-salmista illi l-Alla qalu x'inhu l-bniedem biex inti tiftakar fih. Illi waqajna fi grad tant baxx illi vilment ħadnija kontra Alla illi berikna fil-bidu. U ħalaqna bħala l-ola ħlejqa tiegħu u propjament fuq ix-xbija tiegħu u x-xebħ tiegħu. U nirribellaw, nixxewxu kontra Alla li berikna, min huwa jien mulej biex inti tiftakar fija u tkun ikkonċernat dwari. Almenu bħalma qal Blaise Pascal, aħna l-bnedmin kapaċi naħsbu. Pascal qal bniedem huwa qasba li taħseb. Qasba bħal dik tal-wied kemm hija soda, taqsa ma jiżi. Vera? Aħna bnedmin qasab li naħsbu. Dajfin, debboli, tinkiser f'kemm inni ngħidlek. Illumaw u għadha m'intix, imma kapaċi taħseb. U din hija il-paradoss tal-bniedem. Il-bniedem dajjef u qawwi. Il-bniedem baxx u għol fl-istess ħin. Il-bniedem traġiku u fl-istess ħin huwa dinjitus għax kapaċi jaħseb. Ix-xemx mhux kapaċi taħseb, il-qamar laqqas, l-infant laqqas, is-siġra tal-bambu laqqas. Pascal li kompli ngħid mhuwiex fl-ispazju li jmiss nfittex għad-dinjità tiegħi, iżda fil-kontroll ta' ħsibijieti. L-univers idawwarni u jimbukkani qisni ramla ċkejkna, iżda bil-ħsieb jien nifhem lill-univers. Jiena tikka waħda kapaċi nifhem l-univers u kapaċi nitpaxxa bih u kapaċi nimmeravilja ruħi bih. Però il-pjaneti u l-xmux mhumiex kapaċi jagħmlu dak li qed nagħmel bħalissa, li nirrifletti, li naħseb. Bħalma infatti qal il-famuż astronomu Johannes Kepler xi 500 sena ilu, qal aħna l-bniedem jaħseb il-ħsibijiet tal-Alla warajh. Kapaċi naħsbu l-ħsibijiet tal-Alla warajh. Biex narġa' lura għal Pascal, allura Pascal jgħid li l-kobor tal-bniedem jikkonsisti fl-abilità tiegħu biex ikun jaf il-miżerja tiegħu. U ħsieb profonda, Pascal kien jaf xi jgħid bil-Bibja fidu li tant kien iħobb u tant iddefenda u tant ċandar. Il-kobor tiegħi jikkonsisti fil-fatt li inkapaċi nkun naf bil-miżerja tiegħi, għax meta naf bil-miżerja tiegħi, imbagħad se nfittex għajnuna, se nfittex għand min nista' nirrikorri. U allura din hija d-dilemma tagħna l-koll. Dilemma li tinteressana l-koll il għaliex nistgħu ngħidu faċilment il-bniedem li suppost huwa ħieles jinsab imjassar għal passjonijiet tiegħu. Aħna suppost ħielsa, ma tara nies drogati, tara nies adulteri, tara nies sibhom biex jisirqu, sibhom biex jitqu b'ħadd ieħor. Il-bniedem maħluq b'destin etern sar mortali. Il-mewt telbu. Il-bniedem moti destin oli ma laħax dak l-istess destin. Il-bniedem meta suppost huwa sultan sar skjaf. U ħafna drabi skjaf tiegħu innifsu. Ilax jagħmel affarijiet u jieħu azzjonijiet biħsara tiegħu innifsu anke meta jaf li qed jagħmel ħsara tiegħu innifsu. Mhux biss dak li jpejjeb u jgħidlek ħanaf li qed nagħmel ħażin imma b'xi mod jew ieħor, xi ftit jew il-koll kemm aħna involuti f'din il-disparità. G.K. Chesterton, awtur famuż Ingliż, jgħid li trid dwar l-ħwejjeġ l-oħra. Iżda dan
il-fatt huwa ċert. Il-bniedem mhuwiex dak li suppostu. Il-bniedem intu jien maħniex dak li suppost aħna. U din hija propjament il-ħsieb li għandu l-awtur lill-Ebrej. Illum il-ġurnata, illum irridu naffaċċjaw kif qed jirraġuna. Għaliex il-bniedem David qal x'inhu l-bniedem biex tiftakar fih il-bniedem li tant ħada kontrik u tantu ċkejken fl-aħħar mill-aħħar. Il-bniedem hu mitluf. Il-bniedem hu mitluf. Ġesu jagħtina l-istorja tal-munita mitlufa li l-mara marret tiknes sakemm sabitha, tan-naġa mitlufa li r-raja ħalli 99 biex imur ifittixha u finalment tal-liben il-tost u vili li jitlob is-sem tal-wirt mingħand missieru qabel ma miet u jmur berbaqlu kollox imbagħad fl-aħħar jerġa' jmur lura u l-missier jilqgħu. Il-bniedem hu mitluf. Tilef il-boxla. Tilef triqtu. Tilef is-sinifikat tal-eżistenza tiegħu. Jekk trid tagħmlu esperiment ċkejken, saqsu lil xi ħadd li forsi għandkom konfidenza miegħu. U għajdu għaliex qed tgħix. X'inhu l-iskop ta' ħajtek? U wara b'xi joħroġlok. U naħseb jiena jekk issaqsi l-100 persuna differenti jagħtuk 100 tweġiba differenti. Għaliex tlifna l-iskop tal-eżistenza tagħna. Ma nafux li Alla qiegħdna fuq l-art biex naħdmu fuq l-art għal glorja tiegħu. Tlifna s-sinifikat tal-eżistenza, tlifna l-qawwa li nirrestawraw ruħna mal-ħalliq tagħna, għar minn hekk tlifna r-rieda, laqqas biss irridu. U dawk li huma restawriti, dawk li huma rikonċiljati mal-Alla, nafu li huma rikonċiljati mal-Alla bil-grazzja tiegħu. Alla ġibidhomna hekk. Ħadd ma jista' jiġi għandi għal Ġesu Kristu jekk missier ma jġibdux u jiena nqajmu fl-aħħar jum. Il-bniedem tilef fl-aptit u r-rieda u s-seta biex imur għand Alla u allura tilef kull barka u kuntentizza. L-aktar nikkuntentaw ruħna b'xi festività, b'xi parti, ta' dak il-mument, kuntentizza artifiċjali u kulħadd jammettija hija artifiċjali għax wara ħatħossok kif kont. Frustrat, mdejja malinkoniku, il-bniedem huwa frustrat u jaf li qed jaqgħod fiċ-ċrieki għalkemm ma jammettijiex faċilment. F'kelma waħda, il-bniedem tilef ruħu. Il-bniedem tilef ruħu. Għaliex? Għax tilef il-kuntatt tiegħu ma' Alla li huwa s-sors u l-għajn tal-ħajja reali tiegħu. Frattant il-bnedmin fil-għama u fl-ignoranza tagħhom jippruvaw jagħmlu xi ħaġa għal miljorament għat-tittib tagħhom fushom. Però Ġesu jgħid li min ifittex isalva ruħu jew ħajtu l-istess kelma Griega psuke, ruħ u ħajja jisom l-istess. Min ifittex isalva ħajtu jitlifa, ma min jitlifa ma ħabba fiha l-Evanġelju dan isalva. Anke meta l-bniedem jipprova fl-għama u fl-ignoranza tiegħu ma jinaxxilux li jirrestawra ruħu mal-ħallieq. Però dan ma jfissirx li Alla abbanduna il-pjan tiegħu. Il-pjan ta' Alla ħajdu hekk falla, tajjeb, però Alla ma mmettiex it-telfa. Għax minnu bih u għalih mal-wejġ kollha. Allura hekk Alla ħala ismew l-art u lilna l-bnedmin il-pjan Alla finalment u eventwalment se jirnexxi. Il-ħolma għadha hemm, il-ħolma sabiħa li mhux biss l-Unjoni Ewropea, mhux biss il-politiċi ipenġulna, imma aħna nfusna kapaċi noħolmuha din il-ħolma, l-ħolma ta' ħolqien aħjar, ta' eżistenza aħjar, ta' realtà sabiħa, ta' barka reali. Il-ħolma li ipoġġi qudiemna Eżajja pereżempju, flimkien ma' profeti oħra mill-Antik. Meta jgħid li il-Messija jagħmel ħaq fost il-ġnus u jċanfar ħafna popli u huma isimgħu jaħdmu is-sjuf tagħhom f'sikek u l-lanezz tagħhom jagħmluhom imnieġel.
Ġens ma jerfax sejf kontra ġens ieħor. U lanqas qatt iżjed ma jitħarġu għall-gwerra. Band oħra jgħid li qatt jasal dak il-jum fejn il-lupu jammar mal-ħaruf, it-tarbija tilab fit-toqba tal-lupu din il-ħolma mek qiegħda. Però mhijiex ħolma. Mhijiex ħolma. Hija l-għan Alla illi għad ċertament jintlaħaq. Ġesu pereżempju sikwit ħajjarna inħasu lilin minn din id-dinja. Fluqa 20 pereżempju vers 34 Ġesu wieġeb qalilhom u li d-dinja jiżżewġu jingħataw għaż-żwieġ, mhux vera? Huma affarijiet li normalment li jiġru, iżda dawk li huma meqjusin li ħaqhom dik id-dinja l-oħra u l-qawmien mill-mewt la jiżżewġu u lanqas jingħataw għaż-żwieġ. Hemm realtà oħra li qed tistennina, differenti minn din, aħjar minn din. Lanqas jistgħu mutu iżjed. Bħalissa il-mewt li hija realtà komuni fostna, lanqas mutu iżjed fid-dinja l-ġejja. Għax huma bħall-anġli huma wlied Alla billi huma ulied il-qawmien mill-imwiet. Ġesu qed jagħtina din it-tama għaliex din it-tama tinsab fih innifsu, fih innifsu li qal jien għall-qawmien u l-ħajja. Mija minn fiha volja jmut jerġa' jgħix, mhijiex. U jemmen fija ma jmut qatt. Mela l-argument kollu tal-awtur l-Ebrej fih 3 punti. Il-qari li qrajna dal-għodu. Jibda biex jgħidilna li Alla ħalaq il-bniedem inqas minnu nnifsu, tajjeb, sabiex irriġi l-ħwejjeġ kollha f'ismu. Vers 8. Għax fil-li sottometta il-ħwejjeġ kollha, notaw il-ħwejjeġ kollha. Kull ma jeżisti, is-sottomettiha l-bniedem, xejn ma ħalla insubordinata għalih. Dak kien l-għan oriġinali Alla. Però l-bniedem, dan it-tieni punt, il-bniedem bid-dnub tiegħu waqaf telfa u f'disfatta u frustrazzjoni. Minflok ma qed jeżerċita dan il-mandat ta' Alla illi rċieva minn Alla. Vers ma jgħidilna frattant għalissa għadna maħniex naraw il-ħwejjeġ kollha suġġetti għalih, vera? Maħniex naraw il-ħolqien suġġett tal-bniedem. Għaw issa miljuni ta' nies qari l-koll flimkien maħniex kapaċi nissuġġettaw il-dinja għalina nfusna. It-tielet punt però, dan huwa l-punt tat-tama. L-awtur jgħidilna li f'dan l-istat ta' telfa u traċedja daħal Ġesu. Daħal Ġesu. Bin Alla sabiex bħajtu u b'mewtu iġib il-bniedem għal għada illi suppost jinsab fija. Dan huwa s-sabiħ. Dan huwa l-Vanġelu preżentat minn lenti differenti biex ngħidu hekk. Preżentat mill-lenti kosmika, mill-lenti wiesa, illi mhux biss tinvolvi lili. L-awtur qed ipenġilna il-pjan universali ta' Alla. Li jinkludi lili u lilek. Meta tina l-istampa l-kbira, l-istampa l-wiesa. Notaw kif jgħid vers 9, imma naraw lil Ġesu. Mela il-bniedem bħalissa mhuwiex qed jirnexxielu jaħkem. Imma naraw lil Ġesu. Waw li tibda l-aħbar ta' ferħ. Naraw il-Ġesu li kien magħmul għal xi ħin aktar baxx mill-anġli, inkurunat bi glorja u binur minħabba s-sofferenza tal-mewt. Ħalli bil-grazzja ta' Alla idduq il-mewt għal kulħadd. Ġesu bin Alla kien magħmul bniedem. U nutaw il-kondixxendenza ta' bin Alla, illi sar jerġa' inqas mill-anġli. L-anġli f'kapitlu 1 tal-Ebrej, vera rajna illi Alla jikmanda lill-anġli tiegħu biex jagħtu qima lill-liben. Jikmandhom. Meta jerġa' jġib il-liben fid-dinja jgħid u ħajqimuh l-anġli kollha ta' Alla. Dak l-istess liben sar aktar baxx mill-anġli. Għaliex għax sar bniedem, u l-bniedem kif għattilkom huwa aktar baxx mill-anġli. L-anġli huma ħafna aqwa minna. Ħafna aqwa minna. Il-kapaċitajiet tagħhom huma ħafna aktar minn tagħna.
Ġesu kien magħmul bniedem, tbaxxa aktar mill-bniedem, Ġesu illi żarna f'Bethlehem. U hemm id-dar tal-ħobs, Bethlehem tfisser dar tal-ħobs, hemmhekk illi nsibu l-ħajja tagħna. Tarbija oħra ma' miljuni li twildu ta' trabi, kemm twildu trabi fid-dinja, kemm għadhom jitwildu trabi. Dik it-tarbija li twildet u ħadd ma kien jaf biha, saħansitra kellhom jidhru l-anġeli r-rajja biex għal-qasam morru jaraw il-tarbija ġdida. Tarbija ma' trabi innumerabli oħra, però x'differenza? X'differenza ta' tarbija? X'differenza? Eżajja meta ħabbar dan, kapitlu 9 tal-ktib tiegħu, versi ta' jgħid għax tweldilna tifel, ingħatalna iben u s-seta tkun fuq spallej ħaraw l-iskop il-għala bin Alla ġie jżurna, is-seta tkun fuq spallej u jissemma ismu Kunsulier tal-Aġeb, Alla qawwi, il-missier għal dejjem, il-prinċep tal-paċi. Mill-kobor tas-seta u tas-slim tiegħu ma jkunx hemm tmiem. Fuq it-tron ta' David u fuq saltnatu biex waqqafha u jwettaqha bil-ħaqq u bis-sewwa minn issa u għal dejjem. U għaliex se jiġri hekk u għaliex beda jiġri hekk, il-ħeġġa tal-mulej tal-eżerċiti tagħmel dan. Alla ma mmettiex it-telfa. Meta l-pjan tiegħu tassar, il-bniedem ma baqax taħtu, ma prefera l-gidba tax-xitan li tkunu bħala Allat. Alla, u l-bniedem waqa' ta' daru l-Alla. U Alla jibqa' jfittex il-bniedem. U Alla għandu f'moħħu li jagħmel umanità ġdida minn din l-umanità li hemm waqqa'. Kif? Permezz ta' tarbija. Permezz ta' tarbija, hemmhekk tibda t-tama tagħna. Meta Neil Armstrong ma tliet oħra tela fuq il-qamar, jiena kelli 9 snin dakinhar, fl-1969, u niftakarni nara il-trasmissjoni fuq it-television bil-iswed u l-abjad, vera, meta niżel għamlu l-ewwel pass fuq il-qamar x'qal Neil Armstrong, one small step for man, one giant step for mankind. Bniedem wieħed illi fissem l-umanità għamel issa pass ġigantesk fis-sens illi għax-xjenza il-fatt illi irnexxielna nitaraw fuq il-qamar, qed tifhem, kien pass ġigantesk għall-umanità. U t-twelid tat-tarbija f'Bethlehem diki. Tarbija bħall-oħrajn, però il-pass ġigantesk li għamel Ġesu għall-umanità u favur l-umanità. Għaliex bl-inkarnazzjoni, il-fatt li Ġesu sar bniedem bħalna. Dan huwa l-ewwel stadju tar-rikoverta tagħna. Alla qed jerġa' jikklejmjana lih innifsu. Qed jerġa' jirbaħna lih innifsu permezz ta' tarbija bl-inkarnazzjoni. Ġesu huwa l-garanzija illi għad ikun hemm l-istadju finali. Ġie fostna inkurnat bil-ġieħu l-glorja minħabba s-sofferenzi tal-mewt. U din għal-ħaġeb. Il-ħalliq tagħna li żarna fuq dil-pjaneta ġie propjament biex jieħu l-kastik sħiħ il-ħaqna aħna. Biex jirbanha għall-innifsu. Jesperjenzja l-mewt għal kulħadd u ċoj għal dawk kollha finalment se jkun jiffurmaw din l-umanità ġdida illi għad tqim u tagħti sebħ lill-Alla għal dejjem ta' dejjem. Ir-riżultat mela huwa wieħed personali. Jien irrid naraf li t-tama tiegħi hija f'Ġesu Kristu. U jien irid immur għandu bil-fidi. Però aktar minn hekk hija tama kosmika, hija tama għall-umanità għall-ħolqien kollu. Smajni il-Pawlu diġà jgħid illi l-ħolqien huwa fi frustrazzjoni bħalissa. Imma Alla jeħilsu minn dik il-frustrazzjoni l-ħolqien. Kolossin 1 versu 20 jgħid li permezz ta' Ġesu Alla jirrikonċilja l-ħwejjeġ kollha lih innifsu. Billi għamel islim permezz tad-dem tas-salib tiegħu, permezz tiegħu sew jekk huma l-ħwejjeġ fuq l-art jew l-ħwejjeġ fis-smawiet. Ma mbagħad b'mod personali jgħidilna u intom li darba kontu frustir u għedewwa f'moħħkom bl-obr ħżina tagħkom Alla irrikonċiljakom.
irrikonċiljakom fil-ġisem tal-laħmu permezz tal-mewt, ħalli jippreżentakom għad-disin u bla difett u bla makkja qudiemu. U l-istess jgħid fl-Efesin wieħed, l-istess ħsieb l-idea li Alla għandu salvazzjoni kosmika, salvazzjoni ta' kull ma hu għalih innifsu, Alla jirrestawra għalih innifsu dak li hu tiegħu. Bl-erf, kull erf u intelligenza Alla għarfinna l-misterju tal-volontà tiegħu skont l-loġba tiegħu li intenzjona f'ibnu Ġesu. Għall-amministrazzjoni adatta għal milja ta' żminijiet. ċoe li jiġbor kollox flimkien fi Kristu. Il-ħwejx fis-smawiet u l-ħwejx fuq l-art. Iva fih. Fih li twilet bħala tarbija, fih li għex ħajja immakulata, fih li sofra l-passjoni, fih li huwa xuxtat, dan huwa kollu il-bidu imma wkoll huwa l-garanzija. Il-garanzija illi il-għan Alla ċertament għad jintlaħaq. Għad jintlaħaq għal-glorja tiegħu. Mela, espressa mod ieħor, nerġgħu nippruvaw nifhmu x'qed jgħidilna l-awtur lill-Lut. Qed jgħidilna li hemm dilemma, hemm xi ħaġa li ma tiftihemx. Il-fatt li l-ideal uman bit-timbru s-siġil tal-Alla fuqu huwa dan, illi l-bniedem ikun imsieħeb ma' Alla u mgħallem fuq l-univers ta' Alla. Però l-istat attwali huwa xort oħra. Ir-realtà turina xort oħra. Hemm frustrazzjoni, flok traġija, flok management tajjeb mill-bniedem hemm wieħed jaffeċ fuq l-ieħor bl-inġustizzja, flok huwa vittorjuż huwa vittma u flok huwa glorjuż huwa fallut. F'din il-qagħda attwalment tinbidel għall-ideal li kellu Alla fil-bidu permezz ta' Kristu. Il-bniedem ideali. Il-bniedem ideali. Bit-batija u l-glorja li daħal fija Ġesu issa kapaċi idaħħal lilna miegħu. Dan huwa l-mod tagħna. Li permezz ta' tbatijiet idaħħalna fil-glorja. Vers 9. Ma naraw il-Ġesu li kien magħmul għal xi ħin aktar baxx mill-anġli, inkurunat bi glorja u bunur minħabba s-sofferenza tal-mewt, ħalli bil-grazzja t'Alla iduq mill-mewt għal kulħadd. Bil-grazzja t'Alla. Alla qed jagħmel dan sempliċement għax tħassarna. Ma nebda claim fuq Alla. Ebda claim assolutament. Ma l-kumpassjoni, l-imħabba tenera ta' Alla tagħna, difatti twaslu biex jagħmel dan. Bi Kristu naslu. Bi Kristu niksbu lura il-grad, l-status, il-pożizzjoni li Alla tal il-bniedem mill-bidunet. Mingħajr Kristu nibqgħu disfattisti. Il-ktib tal-Apokalissi kapitlu 5 vers 9 Ġwanni jgħid illi meta ra dan il-xenarju fis-smewwiet jgħid illi għannew għanja ġdida bil-qalu inti jistħoqlok li tieħu l-ktieb u tiftaħ is-siġilli tiegħu qegħdin jindirizzaw lil-jun mit-tribu ta' Ġuda li huwa Ġesu Kristu. Jistħoqlok tiftaħ l-iskroll jew l-ktieb. Għax int kont maqtul u fdejtna għal Alla b'demmek minn kull tribu, minn kull ilsien u poplu u ġens. Din hija l-ħidma rikonċiljattiva tal-Alla permezz ta' Ibnu. U inti għamiltna għal Alla tagħna slaten u assisin. Bil-mewt tiegħu Kristu għamilna assisin. Li għandna aċċess, għandna dħul fil-preżenza ta' Alla. Għamilna wkoll slaten. Bħalma Alla rried illi l-bniedem ikun sultan. U nnotaw x'jgħid. Għamilna slaton assassin u aħna insaltnu fuq l-art. Propjament kif Alla ried il-bniedem fil-bidu li jagħmel li salta fuq l-art. Adam falla, it-tieni Adam Ġesu Kristu bih għandna l-ċertezza tal-vittorja. Dan ħsieb li
li sibtu nixtieq naraħħulkom. Ġesu huwa merfuħ fl-ola ma jista'. Regalat bġieħ u glorja minħabba li sofra l-mewt tan-nom tagħna. Il-manswed huwa il-Majestus, l-umiljat eżaltat. Il-qaddej huwa difatti irjali, Ġesu ġie fostna bħala qaddej vera, jaqdi. Inħarsu lejh u nifhmu kull paradoss evanġeliku u jdawlilna d-dlam tagħna, iniżżilna miegħu sal-wiet tal-viżjoni biex aħna nagħmru fl-għamieq, aħna nagħmru fil-font, nammirawh fil-għoli. Għax ħadd ma tela fis-sema ħlief dak li niżel mis-sema bin il-bniedem. Iġielna nħossu dnubna biex napprezzaw il-maħfra tiegħu. Jagħmel li l-ħtija tafas fuqna biex nitennew bil-ġustifikazzjoni miksuba b'demmu stess. Jurina kif it-triqa niżla hija t-triqa t-tela. L-umiljazzjoni hija l-eżaltazzjoni. Il-qalb maqsuma hija l-qalb imfejqa u stabbli. L-ispirtu mnikket huwa l-ispirtu tal-ġublew u ċ-ċelebrazzjoni. Ir-ruħ niedma hija attwalment ir-ruħ vittorjuża. Ġesu jikkonvinċina b'sena eterna illi meta m'għandna xejn nippossiedu kollox. Meta nġorru s-salib qegħdin nitħarġu biex nilbsu l-kuruna. Meta nagħtu nirċievu. Meta naslu fl-ifnat parti tal-wied nkunu kwalifikati għal viżjoni beatifika. Meta naraw il-Alla wiċċ b'wiċċ. Jistedinna biex fid-dalma tagħna nsibu d-dawl tiegħu. F'mewtna nsibu l-ħajja tiegħu. Fid-dnub tagħna nsibu l-grazzja tiegħu. Fil-povertà tagħna nsibu r-rikkezzi vasti tiegħu. Dan huwa Alla sidna, is-Sultan maħtur li miegħu isaltnu daw kollha li jafdaw fih. Restawriti minnu stess.